L-Assoċjazzjoni Medika Maltija tgħid li għad hemm 22 kwistjoni pendenti li l-Gvern ilu żmien ikaxkar saqajh fuqhom. Qed nagħtu 4 ġimgħat ċans li jiġu jsir dak li qed jingħad fuq il-mejda u l-affarijiet li għandhom jitranġaw. Minħa l-oħra il-Kunsill Ġenerali tagħna direzzjoni li qed ma naslux u mbagħad naraw x'azzjonijiet nistgħu nieħdu. Fost il-kwistjonijiet li għad hemm pendenti hemm dawk li jiddaħħlu jaħdmu l-persuni li diġà sarilhom l-interview iżda li għadhom ma bdewx jaħdmu. Il-promozzjonijiet u l-ħlas ta' allowances. L-Assoċjazzjoni tajt ukoll li l-ftehim kollettiv għandu jiġi emendat fost l-oħrajn biex ma jibqax jiddiskrimina bejn ħaddiema Maltin u dawk ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Tajt ukoll li f'dan il-kuntest l-impjiegi mhux qed jingħataw kif titlob l-Unjoni Ewropea. Mhux tajjeb li nitilfu tobba li biex tqallimnihom jittefqu mijiet ta' eluf ta' euro, ġifieri hawnhekk jinappellaw li fejn il-national agreement biex iżomm mit-tobba nibqgħu nirsistu li għal affarijiet żgħar ma nitilfux kollox.